spazju innovattiv infassal biex jgħin lil min jagħmel l-ikel, il-bdiewa u l-intramprenditori lokali. Hekk jista' jiġi deskritt il-Food Innovation Hub, ċentru li se jkun tal-ewwel xorta tiegħu f'pajjiżna b'investiment ta' madwar 11 miljun euro, b'nofsu kofinanzjat minn skema tal-Unjoni Ewropea. Propju dwar dan tkellimna mal-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija għall-ikel Brian Vella li sostna l-għanewlini ta' dan il-ħabb. Qed inkunu qegħdin inġibu dawk kollha produtturi lokali li sallu forsi m'għandhomx fejn jipproduċu anki dak li kelli qed jipproduċu. Biex jiġu hemmhekk ikunu jistgħu jagħmlu dan il-prodott, ifittxu jagħmlu riċerka anke x'tip ta' il-konsumatur, x'qed ifittex hemm barra. B'hekk dan il-ħabb se jgħin lil bdiewa ġodda biex jesperimentaw u jagħmlu prodotti tal-ikel lokali. Għal dan il-għan il-ħabb se jkun mammar b'tamir avvanzat u kċejjen li mmaniġġjaw firxa wiesa ta' prodotti. Minn barra hekk il-Food Innovation Hub u impenjat li jmexxi trasformazzjoni sostenibbli fis-settur tal-agrikoltura b'enfasi partikolari fuq it-tnaqqis tal-ħela tal-ikel. Jekk għandna prodott li hemm ħafna minnu, flok illum meta ma jkunx hemm bejħ tiegħu, flok illum jintrema, jista' jmur fl-Innovation Hub u jinħareġ prodott minnu. Sal-lum f'Malta m'għandniex post fejn prodott li forsi l-prezz tiegħu tbaxxa b'mod nistgħu niżviluppaw u noħorġu valur minnu. Dan ħajkun ċentru fejn il-bidwi ser ikun jista' imur bl-ikel tiegħu biex ikun jista' jagħmel ir-rinnovazzjoni li hemm bżonn biex joħroġ għand il-konsumatur fl-aħħar mill-aħħar. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall-ikel qal li l-ħabb se joffri programmi ta' appoġġ infasslin għan negozji żgħar, inkluż mentoring minn esperti tal-industrija. Dawn in-negozji mbagħad se jingħaqdu ma' kumpaniji ta' riċerka biex ikollhom opportunitajiet uniċi ta' kollaborazzjoni. Ix-xogħol fuq l-Innovation Hub beda, ovvjament bdejna nagħmlu il-pjanti, applikajna anke għall-permessi, qegħdin fi proċess ukoll ta' procurement fejn qegħdin naħdmu biex joħorġu tenders neċessarji wkoll biex dan il-proġett li hija ħolma ngħidilha jien anke tal-agrikoltura f'Malta, inkunu nistgħu intelqu dal-proġett li tajjeb ngħid li dan huwa proġett li ħajqum madwar 10 miljun euro.